Vodiri ħannu za kelma f'titib sa teħdu xalikom, meta jkollok għadu komuni tingħaqad, imma kif jispiċċa l-għadu komuni għaliex il-ħajja tkun mibnija fuq valuri. Issa jiena f'dak is-seminar tal-kappillani dwar kultura u dwar affarijiet oħra spiċċajt hekk. Dan diskors miktub li qassamtulhom biex ma jkunx hemm interpretazzjoni differenti. Il-festi għandhom jibqgħu, basta ikunu festi. Il-festi esternu huma parti minn festa reliġjuża u huma element importanti tal-wirt kulturali u folkloristu tal-gżejjer tagħna. Dan il-mod inkunu nistgħu nippreżentaw il-festi tagħna bħala prodott turistiku bla ma jħamġilna wiċċna u wkoll għajn ta' dħul finanzjarju għal festa stess. Nafu waħda, aħna mhux it-tajjeb qegħdin nippruvaw niżbru jew nirrestawraw, mhux se noqogħdu nidħlu fuq kliem differenti, aħna daw l-affarijiet li jħamrulna wiċċna, daw l-affarijiet li ma jħallunix maqudin, daw l-affarijiet li meta tagħmel festa l xi ħadd ma jħux gost biha, qed nagħmel festa lilek għax għandek il-birthday. U nagħmilek xi ħaġa li ma tux gost biha. Lil-qaddisin tagħna f'xi aspetti qed ngħidula qed nagħmel festa lilek b'mod kif ma tridix. Ok, mela, aħna għandna lil James Catania. James Catania huwa persuna li jirrappreżenta żgur il fuq minn 3000 persuna u xekk li qegħdin fuq il-Facebook u daw jitkellmu fuq in-nar, fuq il-ħoss tan-nar. Aħna minna dal-esperiment, morna f'xi lokalitajiet u b'dan il-strument għax ma nafx ngħidha iċċekkjajna il-ħsejjes. Nisimgħu da ġara f'dan il-feature u mbagħad nieħdu lil James. Dan is-sajf morna fi 3 festi. Morna apposta biex inkejlu l-ħsejjes tal-Murtali. Dan l-istrument ikejjel il-livell tal-ħsejjes. Ikejjel dawk li nsejħulhom decibels. Qegħdin daqs 400 metru il-bot minn fejn jaħarqu n-nar. Il-livell tal-ħoss jaqbes il-110 decibels. Tibda tinħaraq il-kaxxa infernali. Il-ħsejjes ivarjaw bejn 102 u 109 decibels. Imma x'jista' jagħmillek ħoss ta' 110 decibels? Nistaqsu lill-ispeċjalista ta' smigħ Dr. Alek Lapira. Ħoss ta' 110 decibels inti tista' tkun esposta liha mhux iktar minn nofs siegħa f'ġurnata. Jekk imbagħad titla' biss b'5 decibels, jiġri bejn 110 u 115, tista' toqgħod biss 15-il minuta. Immorru nkejlu ħsejjes tal-Murtali minn ħdejn id-djar fiċ-ċentru ta' din il-lokalità. Il-volum xorta tal-għal 100. 100 decibel inti kapaċi tisimgħu għal satejn bla ma jagħmel ħsara, ma jekk imbagħad jaqbes is-satejn jista' jibda jagħtik xi ħsara permanenti, mhux temporanja qed ngħidu hawn, ħsara permanenti. Immorru festa oħra. Hawnhekk in-nar jinħaraq minn fuq il-baħar. Minn quddiem il-lukandi u d-djar. Inqas minn 300 metru bogħod mill-ewwel bini. Minn barra l-ħsejjes tal-Murtali ikollna nisimgħu anki l-ħsejjes tal-alarms tal-karozzi. Hawnhekk in-nar huwa sinkronizzat mal-mużika u l-ħsejjes jaqbżu il-112 decibel. Din il-festa minnu taw ukoll żewġ titfal jaraw in-nar tal-art. Ma taħsbux li qegħdin qrib wisq tar-reddiena. Issa jekk tiġri xi disgrazzja, min hu responsabbli? Immorru festa oħra. Din il-festa jirriżultalna l-iktar ħoss qawwi mit-3 festi li morna. Immorru qalb id-djar. Il-ħoss tal-Murtali hawnhekk jitla' għal aktar minn 123 decibel. Issa qegħdin 200 metru l-bogħod minn fejn qed jinħarqu l-Murtali. U hawnhekk il-livell tal-ħoss jaqbes il-124 decibel. 124 decibels jużawha bħala tortura. Jiġri ħoss li jkun iktar qawwi minn 120 decibel aħna nqisu li jista' jkaġuna mhux biex ħsara imma uġigħ. Ħanibdew bil-ħsara li jistgħu fuq il-smigħ. Jkollok nuqqas ta' smigħ permanenti.
l-ewwel titlef il-high frequencies dak il-ħsejjes li rqa' dik il-i ħoss irqiq u mbagħad jista' jmur għal frekwenzi l-oħra. Jekk ikun ta' 120 decibel u jkun jienet nassumu sekonda, mek ikun għal minuti twal, dak żgur ħajamillek ħsara u tant kemm nafu li jista' jagħmel ħsara illi għalhekk ngħidula threshold of pain għax fil-moħħ jirilaxxa ċertu sustanzi, pain substances, li pereżempju jista' jqabbad u ġieħ ta' ras, migranja, jista' jtellalek il-pressjoni, jekk xi tibgħat b'ulċera jibda jħoss dak il-hormones li u dawn huma affett li huma miżurati. Ok, mela għandna James hawnhekk illi ma setax jitkellem qabel għax ma kienx jitkellem fuq in-nar, għajdilna James. Xej, biex inkompli mala għal Dr. Lapira huwa sitwazzjoni inkwetanti ħafna. Issa dat nitkellmu fuq nies aħna li jafu jikkontrollaw l-environment tagħhom. Jiġifieri nitkellmu fuq nies bħalna li nista' naqbdu nagħlqu t-tieqa tad-dar. U trabi, min ħaj jħossibhom? U l-annimali li tant inħobbu aħna u Malta, min qed jħossibhom? U n-nies morda, jiena issa qatt bikwieti, issa wasal il-ħin li nitkellmu fuq il-mortali. Naf jiena l-Monsinjura u hekk beda billi jgħid ħareġ dokument koraġġuż. Jiena ma tanħares liha. Ma narax bħala dokument koraġġuż, ngħidilkom għala. Hawnhekk jiena fid-dokument nara li bażikament il-Knisja ħasset idea wkoll mill-problema tal-lob tan-nar. U qalet illi l-lob tan-nar huwa fidej il-pulizija. Mela fejn hu da dokument koraġġuż? Fuq il-flokkijiet tkellimna. U jiena mhux ħanajt għax jiena nħobbhom il-festijiet at the end of the day. Orrajt jiena li l-var kux fuq it-suntir jew ġewwa. Bir-raġunamenti aħjar għax tuħu naqrarja. Imma issa il-problemi tas-saħħa, il-problemi li vera qed jagħmlu problemi tas-saħħa, daw min qed jitkellem fuqhom. Meta jiena dal-Facebook group illum il-ġurnata għandu 3400 ruħ fih. Għarajt ġifieri jiena ġibru tkun b'diżabilità hawnhekk ta' 3400 ruħ. Meta jiena rajt il-messaġġi li bdew daħlin, wieħed minnhom li kont niftakar sew kelma b'kelma kien jgħid hekk. Kien bl-Ingliż ovvjament, imma ħanajdu bil-Malti. Għalfejn jiena wara ommi bil-kimoterapi tagħmel lejl imqajma tagħmel li għandha tagħmel, jirnexxielha tal-għajn majn fis-7 ta' filgħodu u fit-8 għandha tqum għal gosti ta' ħaddieħor. Issa jiena qed ngħid, jiena hawnhekk qed nittilfu perspettiva importanti ta' dokument, jiena ma stennejx ħaniġi xarabank u warajja ikolli ċittadini everyday citizens ħajkolli akkaniti tal-festi. Però aħna qed ninsew illi da dokument jirrappreżenta il-poplu u l-poplu l-kelma poplu ma qed ngħid isħabi hawnhekk tal-panel. Ma nistax naqbdu aħna u nitfgħu il-kelma poplu kif ġiġi. Il-poplu hawn Malta huwa ta' 450,000 ruħ beħdu ieħor. U mhumiex nies li kollha jgħixu kuljum is-sena kollha għal-festi. U min ħajjoħossibhom daw in-nies? Ok, James, mela, ħajkonna nifqu għal-waqfa qasira, niġu lura, iwieġeb il-fader, għandna xi ħadd ieħor minn hemmhekk, għandna xi nies jikkommentaw fosthom anka żgħażagħ illi għadhom kif bdew fil-festa. Vince se jkantanna fuq il-nar għandek u xek Vince fidejk. Għaddis tal-festa tagħna prova nagħtu l-inħobbu għax inkella sħabu l-ġenna iqbas bustaġ kemm jinkun. Niskru sew ħankabru l-biju nuru l-fini tagħna bih jekk xi ħadd jiġi waqqafna żgur niġġieldu l-kollha lih. Iva lih nisparaw l-akbar murdali ħalli nessu l-artikis inkella l-qattistana minn hemm fuq jieħu għalih. Nisparaw musketterija jekk tittarxu tajrunix inkella l-qattistana minn hemm fuq ma jismanix. Razzo pardi, qabel tmur għal break, xtaqt nsemmi żewġ affarijiet. Waħda tqajt mal-ħabib tiegħi perit tal-gvern dak li niltaqa' miegħu kull ġimgħa u għatlu il-Forti Sant'Angelo meta jirrestawraw. U reġgħu weġibni pjano. Però xtaqt għandi mini biografija fuq l-onorevoli Joe de Bonogret, jekk ma jimpurtax nista' naqra.
Joe de Bono Grek.